l-14 ta' Settembru, festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib imqaddes. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 3, versi minn 13 sa 17. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' is-serb fid-deżert, hekk jenħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Fid-diskors tiegħu lil Nikodemu, Ġesu jispjegalu il-bżonn tas-salib u l-qawmien b'xebħ ma' Mosè u s-serb tal-bronz fid-deżert. Fl-Iskrittura, fil-ktieb tan-Numri, kapitlu 21 vers 8, insibu li meta l-poplu ta' Iżrael kienu migduma mis-srieb fid-deżert minħabba dnubietom, Alla kellem lil Mosè u qallu: għamel serb tal-bronz velenus u għarbluh bħal standard, u kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. Is-serb tal-bronz u s-simbolu tas-salib ta' Kristu li jirbaħ fuq il-mewt u d-dnub u jikseb il-ħajja eterna għal dawk li jemnu. Ir-riżultat ta' Ġesu li jintrefa fuq is-salib u l-irfieħ u l-eżaltazzjoni tiegħu għan-naħa tal-lemin tal-Missier fis-sema u t-twelid ġdid tagħna fl-Ispirtu u l-adozzjoni tagħna bħala ulied Alla. Alla mhux biss isalvana, imma jimlina bl-istess ħajja divina tiegħu u bil-qawwa biex nistgħu naqsmu miegħu l-istess glorja tiegħu. Ġesu jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħu ħalli aħna jkollna l-qawwa biex inkunu xhieda tiegħu u biex inxandru u niddefendu l-Evanġelju bil-kliem u bl-azzjoni u li qatt ma nistħu mis-salib ta' Kristu. L-imħabba vera ma tħares lejn il-prezz, tagħti b'libertà. Maħbub jew maħbuba vera jagħtu l-aħjar tagħhom u kull ma għandhom għal min iħobbu. Alla urina l-imħabba tiegħu għalina meta tagħna l-aħjar li seta' joffrilna, l-iben waħdini tiegħu li talilu nnifsu b'mod liberu bħala offerta lil Alla għalina u bħala is-sagrifiċċju li patta għad-dnub tagħna u tad-dinja kollha. Il-figura ta' Iżak, l-uniku iben ta' Abram, li Abram kien lest li joffrih b'sagrifiċċju lil mulej, fija nilmuħu l-offerta u s-sagrifiċċju perfett ta' Ġesu, l-iben maħbub u waħdini ta' Alla. Dan il-passaġġ fl-Evanġelju ta' San Ġwan jgħidilna dwar il-kobor bla qies li Alla għandu għalina. Mhux imħabba li teskludi lil xi ħadd jew li tiffavorixxi lil xi poplu wieħed, imma mħabba redentiva li tagħna lid-dinja kollha u imħabba personali għal kull wieħed u waħda minna li Alla ħalaq. Alla u missier ta' maħabba infinita li ma jistax jistrieħ qabel ma jara
l-uliet imxerda tiegħu jaslu id-dar għandu. Sant Wistin jgħid Alla iħobb lil kull wieħed waħda minna daqs li kieku kien hemm biss wieħed minna biex iħobb. Dak li nħobbu juri dak li nippreferu. U inti lil Alla tħobbu fuq kull ħaġa oħra? Tagħtih l-aħjar u dak li joħroġ minn qalbek? Tagħti l-ewwel preferenza lill-kelma tiegħu biex tgħixha kif jixtieqek hu? Mulej Ġesu Kristu, il-mewt tiegħek ġabitilna l-ħajja. Alla jagħtina l-libertà biex nażlu lil min irridu nħobbu, jekk mhux lilu u l-ħajja li kisbinna bis-salib tiegħu, jew lix-xitan li jaqbadna fix-xibka tad-dnub li jwassalna għal mewt eterna. Għażiża Marija, Omna, fidejk nafda ir-ruħ tiegħi li ibnek feda. Wassalni int biex imħabti tkun iggwidata minn dak li hu veru, minn dak li hu tajjeb u sabiħ. Bekk jina nażel bħalek lill Alla u nħobbu fuq kollox. Amen.